Aktar minn 4,000 student li attendu fl-iskejjel sekondarji kellhom l-opportunità sabiex taħt saqaf wieħed jiltaqgħu ma' rappreżentanti ta' istituzzjonijiet edukattivi, organizzazzjonijiet u waqdiet li jistgħu jkomplu l-karriera tagħhom magħhom fis-snin li ġejjin. Fost l-oħrajn fl-MFCC ta' għali għall-attività iChoose kien hemm 67 rappreżentant differenti fosthom tal-Junior College, tal-MCAST, tal-Aġenzija Żgħażagħ, tad-Dipartimenti tal-Lingwi tal-Forzi Armati ta' Malta u tal-oqsma tas-saħħa, tat-turiżmu, tat-teknoloġija, tal-isport, tal-arti u ħafna aktar. Fi żjara li għamel fil-preżenza ta' bosta studenti u edukaturi, il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima għall-inizjattiva bħal dik tal-lum hija importanti ferm għax turi toroq differenti li jistgħu iwasslu lill-istudenti għall-iżvilupp sħiħ tagħhom. Din naraw propju din l-inizjattiva li mistennija tattira mal-4,000 student li jkunu qegħdin jitkellmu mal-career advisors, li jkunu qegħdin jitkellmu ma' nies li huma professjonisti, nies li diġà għamlu suċċess fis-setturi differenti tagħhom, u allura iva nkunu qed nassiguraw li s-sistema edukattiva tagħti l-għodda kollha neċessarji lill-istess studenti sabiex jaslu triq tagħhom, triq li fl-aħħar ta' ġurnata importanti li twassalhom sabiex jilħqu l-iżvilupp sħiħ tagħhom. Audrey Buħaġġar li fl-MFCC kienet qed tirrappreżenta l-ITS saħqet li iChoose hija opportunità importanti ferm biex huma jkunu jistgħu jitkellmu mal-istudenti u juruhom x'korsijiet joffru. X'hekk għandna ovvjament ħafna studenti li jkollhom interess li jiġu hawnhekk u jkunu jafu aħna x'noffru. Ikun hawn anke pereżempju nies li jaħsbu li aħna għandna noffru korsijiet relatati mal-gxejjem biss. Li dan ovvjament mhux minnu għax aħna noffru ħafna korsis relatati anke mal-management, noffru anke diving, ġifieri noffru opportunitajiet differenti. Dan hija opportunità tajba fejn aħna nwasslu dan il-messaġġ lill-studenti. L-inizjattiva iChoose għandha għaddejja sal-ġimgħa 3 ta' Frar.